It-tlieta l-ewwel ta' Lulju serġa' jiftaħ il-Parlament Ewropew b'sessjoni plenarja fi Strasburgu. Din se tkun l-ewwel sessjoni plenarja bir-rappreżentanti ġodda li ġew eletti fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li seħħew f'Mejju madwar l-Ewropa kollha. Tkellimna mal-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista Dr. Alfred Sant li minn Strasburgu spjegalna x'se jkunu l-ewwel passi tal-Parlament Ewropew. Li rajna fl-aħħar ġimgħat kienet kif qed jiġu settjati l-istrutturi tal-Parlament u li nistennew minn din l-ewwel plenarja hija li dawk id-deċiżjonijiet jiġu diskussi u jkollna vot fuqhom f'dan il-plenarja kostituttiva ta' din il-leġislatura ġdida tal-Parlament Ewropew. Fl-aġenda ta' din l-ewwel sessjoni plenarja hemm l-elezzjoni għal min se jkun il-President tal-Parlament Ewropew. Min-naħa tal-Partiti Soċjalisti u tal-Partiti Ewropej Popolari se jkun hemm nomina ta' Martin Schulz għas l-ewwel sentej u nofs ta' din il-leġislatura. Se jkun hemm kandidati oħrajn u evidentement Schulz irid bil-maġġoranza biex jilaq President tal-Parlament Ewropew. Sant spjegalna li n-nomina ta' Schulz tinvolvi ħidma bejn il-partiti l-kbar Ewropej, anke fid-dawl ta' avvanzi notevoli ta' partiti estremisti fih dan l-Unjoni Ewropea. Barra minn hekk fil-plenarja se jsiru wkoll elezzjonijiet biex ikun deċiż min se jkunu l-Viċi Presidenti tal-istess Parlament u diskussi kif se jkunu mqasma l-kummissjonijiet. Fil-jum tal-erba' mbagħad se jkunu diskussi l-konklużjonijiet tas-Summit tal-Kunsill Ewropew li seħħ bejn is-26 u s-27 ta' Ġunju, kif ukoll se ssir analiżi tal-Presidenza Griega fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena.